konferma li s-17 Black kienet marbuta ma' Keith Schembri. Issa konfermata taħt ġurament ir-rabta bejn Schembri u l-kumpanija ta' Jorgen Fenech. Li ma konniex nafu u allura fatt ġdid li Schembri ċempel lil Jorgen Fenech meta kien se jitlaq minn Malta wara l-infurmah Joseph Muscat. Dan kollu ħareġ meta l-istess Keith Schembri kien fuq il-pedana tal-qorti jwieġeb għall-interrogazzjoni tal-prosekuzzjoni meta tnejn filgħodu komplet tinstema l-kompilazzjoni fil-konfront ta' Jorgen Fenech. Dak li kien il-Prim Ministru tal-ġurnata Joseph Muscat lejliet il-famuż attentat ta' Fenech biex jitlaq minn pajjiżna bil-jott tiegħu kmieni filgħodu tal-20 ta' Novembru li għadda kien ċempel lil dak li dak iż-żmien kien iċ-Chief of Staff tiegħu u fit-telefonata qal il-Keith Schembri iċempel lil Jorgen Fenech. Schembri kien mistoqsi direttament min kien infurmah li Fenech kien qed jipprova jaħrab minn Malta wara li naqas li jgħid min kien għaddielu l-informazzjoni. Huwa wieġeb sempliċement l-Istat u pressat jgħid min eżatt lissen il-kelma il-Prim Ministru. Fl-istess seduta għal diversi mistoqsijiet Keith Schembri dejjem wieġeb kelma waħda, niċħad. Schembri ċaħat, pereżempju, li kien jgħaddi informazzjoni dwar l-iżviluppi fl-investigazzjoni lil Jorgen Fenech. ċaħat li kien jaf lil Melvin Tewma u qal li ma kienx jaf jekk kienx jingħata xi ġob. Sostna biss li kien għadda d-dettalji tiegħu lil Customer Care. Schembri ċaħat ukoll li pparteċipa f'xi skambju ta' ittri bejnu u bejn Jorgen Fenech bit-tabib iservi ta' messaġġier. U dan kollu l-Maġistrat Rachel Montebello kellha tfakkar diversi drabi li xxut li hu kien qiegħed jixed taħt ġurament u li kellu dmir jgħid il-verità. Fil-fatt permezz tax-xhieda tiegħu Keith Schembri giddeb kemm dak li qal it-tabib tiegħu u ta' Jorgen Fenech Adrian Vella kif ukoll dak li qal Jorgen Fenech u dak li qal il-middleman fl-assassinju Melvin Tewma. Mistoqsi kienx jiddiskuti l-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Schembri wieġeb li lanqas mal-mara ma kien iddiskutih. Malli l-prosekuzzjoni temmet l-eżami tagħha l-ġurnalisti ħarġu jistennew lil Keith Schembri biex jieħdu l-ewwel kummenti tiegħu biex Schembri jibqa' siket għal kollox u ma jwieġeb għall-ebda mistoqsija. Mr. Schembri, why did you spend 2 years lying by saying you didn't know who you were? Sorry, I know I'm trying. Sur Schembri, bissa tajt il-verità? Sur Schembri, qed giddeb il-tabib u li Jorgen Fenech? Sur Schembri kombinazzjoni Power Station ħadha Jorgen Fenech. Why did you constantly deny it? Sorry, I'm 20 Għajdinna ta' mini Metbridge, konta ta' mini 17 Black. Sur Schembri, għaliex kien inkwetat il-Prim Ministru li ismek joħroġ fir-recording? Għandek xejn xi tajt skur Schembri. Schembri kien akkumpanjat minn Neville Gaffa u dieħel u ħireġ mill-qorti fejn illum kellu jixed ukoll Kenneth Camilleri. Meta l-qorti qalet il-Camilleri li kellu dritt li jibqa' siket u jażel li ma jixidx għax jista' jitressaq b'akkużi kriminali, huwa immedjatament għażel li ma jixidx u niżel mill-pedana tax-xhieda.